it-tlieta ta' 13 il-ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 8, versi minn 23 sa 27. Ġesu tela fuq id-dgħajsa u d-dixxipli marru warajh. U qamet taqliba kbira fuq il-baħar, hekk li l-mewġ beda jgħatti d-dgħajsa. Iżda hu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuqu, għajmuh u qalulu: Salvana mulej, se nintilfu. U qalilhom: Dan il-biża' kollu għalfejn? Jan jista' fidi ċkejkna. U mbagħad qam, ordna lill-irjieħ u lill-baħar u waqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu: Dan xi bniedem hu biex sal-irjieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Xemm aktar qawwi mill-biża', anki mill-biża' tal-mewt, li titlef ħajtek. L-Iskrittura tagħtina tweġiba. M'hemmx biża' fl-imħabba, imma l-imħabba perfetta tkeċċi l-biża' l-barra. Mill-ewwel ittra ta' San Ġwan, kapitlu 4, vers 18. U fil-ktieb tal-Għanja tal-Għanijiet insibu: L-imħabba aktar mill-mewt qawwija. Il-preżenza ta' Ġesu rieqed fit-tempesta u l-baħar imqalleb tirrivela il-fidi rieqda tad-dixxipli tiegħu. Huma beżgħu li ser jittilfu ħajjithom minkejja li kellhom lill-mulej u s-sit magħhom fuq id-dgħajsa. Huma kienu reqdin għal Kristu filwaqt li huwa kien preżenti għalihom meta kellhom tant bżonnu. Il-mulej dejjem preżenti għalina fil-ħajja tagħna, u meta ngħaddu minn mumenti ta' prova, hu jistaqsina l-istess mistoqsija: Għaliex qed tibżgħu? Mela m'għandkomx fidi? Inti għaraf tal-preżenza tal-mulej fik, mod speċjali meta tħabbat wiċċek mat-tempesti tal-kuntrarju, niket jew tentazzjoni? Kull darba li nkunu mħabta bit-tiġrib, il-mulej qiegħed hemm preżenti bl-istess messaġġ: Jiena hu, la tibżax. Mulej, għamel li dejjem naraf il-preżenza tiegħek li tagħmmar fija, u f'mumenti ta' tiġrib jew biża' ħansib il-kuraġġ u l-qawwa biex naġixxi kif kieku taġixxi inti. Għenni u għallimni inserraħ fuqek f'kull ċirkustanza tal-ħajja tiegħi u li nafda fl-għajnuna tiegħek kemm fil-kuntrarju kif ukoll fit-tiġrib. Amen.